L-abbuż mhux dejjem jidher ma jajjaċ, anzi hemm ħafna modi ta' manipulazzjoni. Dan l-appell joħroġ minn fom vittma ta' vjolenza domestika, Maltija ta' 38 sena li ma TVM News wissiet lil manipulazzjoni f'relazzjoni tista' taffi ftit mill-abbuż li jidher. Irrakkuntat li fil-bidu ta' relazzjoni li kellha injorat ċertu atteġġamenti. Eżempju innaf xilek expensive gifts. Wara li jgħid ħaġa jew jgħidlek qed jiċċajta huma traits ta' narcissism. Bdiet tħoss li għandha temm ir-relazzjoni. Wasal dak iż-żmien u ma aċċettax il-breakup u baqa' insomma harassing, jiġifieri x-xogħol, kellimni. Provat issolvija waħedha, iddeċidiet li tibqa' tkellmu fuq livell aktar ta' ħbieb. Issa kemm darba qalilha li sa jmur id-dar u sa jieħu li għandu jieħu. Din kienet iċ-ċirasa fuq il-kejk. Huwa daqshekk ma nistax nibqa' sejrek, avolja ma kienx hemm forsi swat jew abbuż li der, qatt ma nistax nibqa' sejrek għax mentili vera kont ħażin. Marret tagħmel rapport minn evalwazzjoni li saret ilha instab li kienet friskju għoli. Minn hemmhekk mill-ewwel ma talqniex minn taħt idejhom. Ġiet referuta l-Aġenzija l-Vittmi tal-Kriminalità, il-VSA, u minħabba l-qagħda tagħha ingħatat panic alarm. Apparat buttuna li jingħafas sabiex jintervjenu l-forzi tal-ordni. Ħassejtni iktar free, indipendenti. Qabel kelli l-alarm isek dejjem tkun daqsxejn oneġġda ma tafx jinnaf tarax x'imkien, ir-reazzjoni tiegħu, ħadd ir-ruħ. Spiċċat b'kelmtejn għal min għaddej minn żmien ħażin jew li b'xi mod qed iħossu meddet jew abbużat. Illum hawn ħafna awareness, ma jiddejqux jirrapportaw, ma jiddejqux jieħdu action, għandna ħafna għajnuna u l-għajnuna hija immedjata u konfidenzjali ħafna. Anke fih dan il-VSA stess, jiena qas kelli bżonn immur xejn privat, jiġifieri financially wkoll jekk forsi tkun għaddejja minn żmien ma tkunx stable, kollox b'xejn. Dan il-messaġġ indirizzatu lil kulħadd. Jeżistu rġiel li jkunu għaddejjem minn abuse u again l-abuse mhux dejjem ħajjidher. L-inizjattiva tal-Panic Alarm tikkomplementa servizzi oħra immirati għal vittmi ta' vjolenza domestika fosthom il-Linja Nazzjonali ta' Sapport 116 006.